Udjenza tal-YouTube u tal-Facebook u nilqgħu lill-udjenza tat-televiżjoni għax naf li ħafna wkoll fuq televiżjoni jaraw dawn il-messaġġi u jekk wieħed minn dawn il-messaġġi li inti tkun rajt u tkun iktar tixtieq iktar informazzjoni, tixtieq tkun taf iktar fuq temi u suġġetti differenti li aħna bl-għajnuna tal-Mulej waslukom, staqsuna, ibatunna il-messaġġi tagħkom. Ħafna minnkom diġà jikkuntattjawna jew iċemplu ta' spiss infatti matul il-ġimgħa jiena nirċievi bosta telefonati minn fuq it-televiżjoni li jkunu raw fuq it-televiżjoni fuq il-Messenger, fuq il-WhatsApp, fuq il-Facebook. Tajjeb dak huwa barka li inti tinteressa ruħek fil-kelma tal-Mulej. Nitolbu dit-talba flimkien minn qalbna biex nippreparaw ruħna għall-kelma tal-Alla. Amen? Mela, Missi Qaddis nirringrazzjawk tal-kelma tiegħek. Tkellimna Mulej, mill-kelma qaddisa tiegħek hija l-kelma eterna, il-kelma ħajja, il-kelma li tbiddilna, ġeddidna u titrasformana. Abba Missier, permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħek, Mulej jiena llum ħanirċievi għarfien u revelazzjoni. Nati glorja Mulej għal dak kollu li diġà għamilt fil-ħajja tiegħi u dak li għad kompli tagħmel. Nemmen li mhux b'kombinazzjoni jien illum ħanisma' dan il-messaġġ nirċivih daqs li kieku ħirġa minn fommok għax hija l-kelma qaddisa tiegħek. U għalhekk nagħtik glorja u nur tagħha f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morr fi ktieb ta' Ġwanni kapitlu 10 u għalkemm ħafna minna nafuha bl-ammen din il-vers, però nixtieq nurikom dan il-vers ħalli dak li tisimgħu ma tkunux biss qed tħaddnu is-sens ta' smigħ imma wkoll tkunu tħaddnu u tħaddmu is-sens tal-viżjoni li tkun qed tara. Alleluja. Ma għalhekk tkun qed tisma' u tkun qed tara. U ċ-ċans huwa l-persentaġġ li ħad iftakru iktar. Vers jekk hemm prinċipju li kelli ninkoraġġik żomm miegħu hija din l-iskrittura, Ġwanni 10 vers 10. Ġwanni 10 vers 10 tirranġalek ħafna it-teoloġija tiegħek. Għax inti tkun taf minnu s-sors tal-ħażin u minnu s-sors tal-ġid u tat-tajjeb. Tkun taf minnu s-sors tal-fejqan u minnu s-sors tal-mart. Tkun taf minnu s-sors tal-ferħ u minnu s-sors tad-depressjoni u dwejjaq. U mhuwiex l-istess wieħed. Alla huwa tajjeb huwa tajjeb dejjem. L-iskrittura tgħidlek Alla huwa dawl u fih m'hemmx dlamm. Amen. U d-demonju m'għandux dawl u ma jistax jagħti dawl u hu dlamm. Ġesu jgħid l-iskrittura u fuq din tista' tibbaża teoloġija sħiħa. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Dik it-tip il-kelma ta' ħajja tfisser il-ħajja ta' Alla tfisser il-kelma zoe, il-kelma ġifieri the God kind of life. Il-ħajja kif Alla għandu u kif Alla irida. Ġesu mhux ġas biex jagħtik il-ħajja x'inti kont mejjed fiżikament u qajjem mill-Lażru wara 4 ijiem dik ukoll. Imma Ġesu mhux għal dik biss ġie sewwa u jiena fil-ministeru tiegħi temnu ma temnux ma tagħmel l-ebda differenza rajt tnejn min-nies iqumu mill-mewt. Sewwa u naf li fid-dinja hawn min rawn kien mejtin u ġew. U sejħu l-isem ta' Ġesu Kristu waqt li anke kienu jgħider nizlin fl-infern, jon kella tilajn il-ġenna u Alla qallhom mhux ħinkom erġgħu lura. Jiġifieri Alla jagħti vera l-ħajja mill-mejtin fiżikament. Imma aħna nitkellmu l-ħajja issa, il-ħajja tip ta' Alla, kif Alla għandu. Mela Ġesu ġie biex jagħtina l-ħajja u Alla għandu l-ħajja bil-bosta u bl-abbondanza f'kull settur u f'kull area. Amen. Alla m'għandux mart, Alla m'għandux biża', Alla m'għandux faqar, Alla m'għandux odju lejn ġustu lejn tajjeb. Alla huwa perfett u dak kollu li jiena u inti nixtiequ fil-ħajja tagħna Alla għandu. Imma ġi biex jagħti għalilek. Wow! Dak kollu li jiena u inti nixtiequ f'ħajjitna
semmi u aħseb fuq li ma settur ta' ħajtek jew section ta' ħajtek Alla għandu u ġi biex jagħti għalilek. Amen. Però ma jfissirx li ġi biex jagħtiha bil-fors awtomatikament għandek. Amen. U ġi biex din il-ħajja tkun available għalik. Is-sinti tittirċivija. Amen. Imma l-ħallil Ġesu, u minnu l-ħallil? Minnu l-ħallil? Ix-xitan. Il-ħallil jiġi jidħol biex jisraq, biex joqtol u biex jeqret. Kontinwament inti fil-ħajja tiegħek dawn it-tlieta ħatarhom joperaw. Ix-xitan jisraqlek, ix-xitan jipprova jkissrek u jirdek kontinwament. U fl-aħħar mill-aħħar biex joqtlok joħodlok ruħek fl-infern. Din inti, sakemm għandek f'dan il-ġisem fuq din il-ħajja, daw ħad iffaċċhom kontinwament. Jipprova jfarraklek ħajtek, jipprova jisraqlek il-paċi, jisraqlek il-ferħ, jisraqlek is-saħħa. Nafu fl-Atti tal-Apostli kapitlu 10 vers 38 il-mart ma jiġi qatt minn Alla, qatt u qatt. Amen. Għax Alla huwa fejqan, in-natura tiegħu hija fejqan. Għejdli int, id-dawl tista' tajjad kemm trid miegħu, twersaq miegħu, tisfel madwaru, taqbes, tola, tidaj, twaddablu l-ġebel id-dawl ma jista' qatt jagħti dlam. Għax ma fihx dlam. Issa il-ħajja ma fiex mart, il-ħajja talla. Il-ħajja ma fiex povertà. Fl-iskrittura il-povertà mija qatt barka. Il-povertà, l-iskarzezza hija saħta. Kemm minnkom konvinti li l-povertà hija saħta? Kemm minnkom taħsbu li l-povertà hija barka? Il-povertà. Għal dawk li intom taħsbu li l-povertà hija barka, iqaf għajn nies fil-bżonn għax qed tisraqolhom il-barka. Iqaf ibad flus għall-missjoni għax qed tisraqilhom il-barka tal-povertà. M'intix tħallihom ikunu fqar. Iqaf ibad flus il-Puttino Cares, il-Community Chest Fund, il-Lestrina, iqaf. Però dan jinstema redikolu għax fil-veru sens tal-kelma huwa redikolu. Nafu li matul iż-żmien u din irid insemmija. Nafu li matul iż-żmien il-Knisja Kattolika, però mhux l-unika, imma ħansemmija u mbagħad insemmi l-oħrajn. Għamlet verament eżempju, verament skandli kbar, mhux għax ġabret il-flus, imma wedet lin-nies fil-ġenna jekk jagħtu l-flus. Jina minix kontra l-Knisja Kattolika, jew kwalinkwa knisja oħra, jew evanġelika, jew protestant ortodossa, jew xi ministeru min jgħix qatt kontra li daw jiġbru l-flus. Imma meta jkun hemm abbuż tal-flus, dak huwa Alla kontra. Ma tista' qatt inti tagħti s-salvazzjoni għax inti ħallejt il-Knisja li wqiem li waħda, anke għalija River of Love. Ma tistax inti tgħid mulej ħanħalli ġidi għandi ħafna fletzijiet u blokok u ħanħallija River of Love once li mmut. Xorta, grazzi, xorta ħallihomna please imminti se l-infern. Għax il-ġid tiegħek qatt ma jista' jaħlislek ruħek mill-infern. Hemm ġid biss wieħed fl-eternità u fl-istorja tal-umanità li huwa d-dem prezzjuż ta' Ġesu Kristu dak biss jista' jħilsek mill-infern. Halleluja. Halleluja. Imma hija verità li fl-Knisja Kattolika ta' Ruma saru ħafna abbużi finanzjarji. Fuq dottrini folots li wedu l-ġenna jew li tellawha minn purgatorju li ma jeswix u ma jeżistix u qatt ma kien jeżista, bħalma darba smajt storja tal-horror films meta assis lokali Malti qal lil waħda li tiġi hawn fil-komunità parti mill-komunità kienet għadha fil-bidu fil-mixja tagħha, illum ovvjament hemm xhur li baqgħu mingħajr l-offerta tagħha. Imma kien Alla fil-bidu Alla titħallasni sentejn mill-qudiem biex nagħmel il-quddisat lil ommok.
Ġifieri din żgur għandha sentej oħra fil-purgatorju, ġifieri mill-qudiemek jogħġbok. Ġifieri dawn huma skandli li saru fil-Kattoliċiżmu. Mela nisimgħuni hawn, ħalli nkunu ċeru ġusti. Saru skandli wkoll fi ħdan knejjes jew predikaturi jew kelliema hekk imsejħa Kristjani jew Evanġeliċi wkoll. Ibiħħulek is-salvazzjoni, jew ibiħħulek il-barkiet, jew ibiħħulek għax inti tagħti ammont ta' flus mela inti ħadkun iktar midluk, jew inti ħajkollok iktar. Isma'w jiena nemmen 100% li Alla vera jbirkek meta tagħti toqgħodijiet u hemm turrun ta' skritturi u nista' ngħidhomlok bl-amment riqet fejn huma. Imma l-biċċa xogħol hija dejjem il-motiv tal-qalb fejn hi. Amen. Halleluja. Ġifieri il-problema mija qatt il-flus. Alla ma qatt ma bat flus l-infern. Alla bat ħafna nies l-infern ma. Il-flus ma jmorrux l-infern. Hija bħal ma tgħid fl-Iskrittura fl-ewwel Timotju 6:10 tgħidlek ir-rejba tal-flus li tħassrek. Mhux li jkollok il-flus, ir-rejba. Ir-rejba tfisser li inti issa l-Alla neħħejtu minn fuq it-tron u poġġejt Alla ieħor jismu euro li bħalma tjagħmel il-governanza ta' pajjiżna. Malta, il-mexxejja ta' pajjiżna m'għadhomx jadoraw il-Alla Jaħwe jew missier ta' Sin Kristu, jadoraw il-Alla tal-Ewropa jismu euro. U jridu jbiħħu ruħkom u ruħ pajjiżna għall-euro għax hemm il-kilba u r-rejba kbira għall-flus. U l-problema qatt ma kienet tkun il-materjal, il-problema hija qalb materjalista. Alla jtina l-Bibja tgħidlek li Alla ħalaq kollox għallu lidu biex gawduh u lidu. Amen, ma Alla qatt ma ħajħalli l-rikkezzi, id-debijiet u il-ġojjelli u r-rikkezzi kollha ta' dinja ħajsiru Alla qablu. Amen. Meta x-xitan f'Mattew kapitlu 4, f'Luqa kapitlu 4 tanta lil Ġesu u qallu jiena les li ntik il-saltnit kollha tad-dinja għax daw ġew mogħtija lili jekk inti tinżel koptajk u taduran ħina daw lilek kollha inti jomlok. Jiġifieri is-saltniet naturali ġew mogħtija lid-demonju minn min nafu l-istorja supposta fuqha. Kienu fidej l-ewwel min? Adam u Eva. Mela ir-rikkezzi tad-dinja kienu l-ewwel fidejn. Adam u Eva biex jagħmlu bihom biex imorru għand il-grosser. Jew morru għand id-M&M's. Jew il-The Point shopping center. Mhux biex jagħmlu ir-rikkezzi li kellhom biex jagħmlu l-ġid u jferxu s-salt natalla fuq din l-art. U dik il-prinċipju u l-iskop qatt ma tbiddel fajn Alla. Imma meta l-flus jiġu fidej bniedem li m'għandux l-Alla fi ħajtu, il-flus imbagħad isiru Alla. U dik hija l-problema tal-bniedem mhux il-flus. Isimgħuni ħanirgħom bħalissa f'Malta hawn problema ħafna ikbar mill-COVID. U taf x'inhi? Hotels jalqu. Business imorru bankrupt. Nies jitkaċċew mix-xogħlijiet. Il-gvern ħok rasu għax il-kaxxa vojta. L-Alla tal-flus ma jdumx jibqa' Alla tiegħek. Xi darba jispiċċa. Għalhekk il-mulej jgħidlek jekk il-poplu jdur lejja u jindem u jitlob maħfra u jsejjaħ ismi, jiena nfejjaqlu mhux biss nubietu, Alla qal jsejjaqlek fajħlek anke l-artek. Alla jixtieq ifejjaq l-art. Halleluja. Alla jixtieq li l-hotels ma jalqux mhux ovvja. Alla jixtieq li l-businesses ma jalqux u l-ħwienet ma jalqux għadek ħajfetwaw familji, ħajġu affettwati tfal, ħajġu affettwati skejjel, ħajġu affettwati ikel, ħajġu affettwati il-kummerċ, ir-rota ddur f'pajjiżna. U għalhekk ħafna pajjiżi qed jirżu u btejhom, imma sfortunatament għadhom ma sajħux mulej. Għadhom qed jgħidu aħna jew euro jew Amerika jew Brussell għadhom jgħidu s'issa. Amen. Mela meta xi ħadd irid joqgħod ipalla fil-vojt u jgħidilkom għax aħna niġbru l-flus u aħna x'nagħtu d-deċma. Idulhom iva, għandek problema?
Għax Alla tiegħi mhux il-flus. Il-flus tiegħi jaqdu lil Alla, mhux jiena naqdi l-flus. Amen. Halleluja. Biex intkom tkunu tafu ħanejda pubblikament. Taf li River of Love ħansemmilkom ħaġa waħda biss. Taf li River of Love intom f'sena aħna nibatu madwar 30,000 euro missjoni. Missjoni ta' għaw klejjes laqqas jaqelaw dawk l-ammont. Kif tista' tgħin il-fqir jekk id m'għandekx minn fejn? U fil-COVID bajna nejnuhom. Believe it or not, zidna actually. Bis-serjetà ngħidlek. Fi żmien tal-COVID, f'dik dawk il-tliet xhur li kienet peak li kulħadd kien arkob ta' jibża, whatever, ishom issa bħalissa l-affarijiet ishom in-nies qed jidrawa u life goes on. Imma xorta ħafna businesses qed jalqu, hemm hotel kbira, għandi kif qed nisma' fuq, bellaħt ħatalaq. Ftit xi sentejk li dilu għadhom kemm jagħmlu ġdida, refurbished. Anyway, mhijiex xi ħaġa sabiħa. F'Malta hawn problema finanzjarja. Però believe it or not, il-finanzi dak kollu li kien hawn f'Malta sanilu kollha għadhom f'Malta. Jiġifieri jien nagħmlu mod kif f'Malta kien hawn 3 biljun euro, f'Malta għataw 3 biljun euro. X'ġara? Issa trasferiment tbiddel li ħafna issa jibżaw jinvestu, jibżaw jkomplu jinvestu fil-business, jibżaw jisifru, jibżaw jixtru, mela x'ħat tagħmel l-ekonomija dik ħaġġiba mafġa. Għalhekk ngħidlek jiena għażiż gvern int minn int anke jekk qed tisimgħu 10 snin oħra minn issa għax il-prinċipji tal-Alla ma jitbidlu qatt. Jekk iddu lejn Ġesu Kristu Alla jbierek il-Malta. Jekk intom tkunu kapaċi politikanti mhux inbilli tmorru l-quddies ta' xut minnkom biex iddaħħku u jew biex inbellaw xi 4 msatzen. Jekk intom verament issejħu li sem Alla u tgħidulu mulej ndimna, nindmu minnu mietna aħna dnibna kontra tiegħek, aħna offendejnik bil-liġijiet tagħna, ġejna għala bibna x'taħseb int. Aħfrinna dnubietna u fejqilna l-artna. Jalla, ikun hemm nies li jkollhom spina dorsali fil-Parlament ta' kull kulur. Halleluja. Waqt il-COVID-19, mhux tal-li ma tajniex li nagħtu s-soltu, tal-li anka batna support ministeri u għenna nintimaw madwar 80 familja fil-Pakistan fejn qed jiġu persekwitati minħabba l-Iżlam u f'dan iż-żminijiet ma tuħalluhom bil-ġuħ għax jekk ma tkunx Muslim ma jitimgħux. Musulman, jekk ma tkunx Musulman għax il-ġid fil-pajjiż tagħhom lill-Kristjani qed jaħruhom. Meta jiġi Pakistan Malta jien ma ngħidx dax ġej jagħmel ta' biex inkunu tafu. Ngħidu la naf għal-ġida għax ġida. Jien minix tant favur l-immigrazzjoni illegali, imma naf li hemm ħafna li għandhom bżonn jiġu Malta għax qed jiġu maqtula, torturati, qed jittrattati b'mod inġust. Naf li mat-tajjeb ukoll mal-ħażin jaħel it-tajjeb sfortunatament. Imma hemm nies li għandhom bżonn jiġu Malta, hemm bżonn jiġu l-Ewropa. Minix kontra dawn l-affarijiet mod linjer, jiġifieri ta' kollox le, imma hemm nies li għandhom bżonn jiġu msiekin. Imma bħalissa Malta qiegħda wkoll titriet, imma jiena nemmen li f'kollox il-poplu tal-Alla huwa risposta. Ħanerġa' ngħidha jiena nemmen li l-poplu tal-Alla f'kollox huwa risposta. Ħanerġa' ngħidha jiena nemmen li l-poplu tal-Alla anke f'daw iż-żminijiet għal pajjiżna aħna r-risposta ta' Malta. Amen. Alleluja. Grazzi Ġesu. U minflok nimżaw, ngħixu bil-kelma tal-fidi, ngħixu nemnu u nafdaw xejdinna Alla anke meta id-dinja qed tereq u qed tbagħat il-ġuħ u l-aks. Il-poplu tal-Mulej kienet jgħix f'abbondanza u l-barka. Ftakar li Alla believe it or not obbliga lilu nnifsu magħna
Ma mill-moment għamel patt magħna. Tafu? Mora għal Bibja, ħanejlek skrittura waħda. Apart il-Bibja jkollu ktib ta' patt. Għaliex il-Kanla jgħidilna dak kollu titolbuni f'isem Ġesu Kristu nagħtihulkom. Dak huwa kliem ta' patt. Għax Alla jaf li aħna għandna patt miegħu u ntrabat miegħu nnifsu Lut kapitlu 6 u ħalfa bil-patt bil-weda li dak li qal jagħmlu. Amen. Halleluja. Imma bdejt minn għaliex għax ix-xitan irid jisraq. Dil-ġimgħa oħt fil-mulej, profeta tal-mulej li nemmen Alla juża profetikament, rat spiritu jattakka l-Knisja. U dan l-spiritu jismu finanzi. Il-bieraħ smajt fuq komunità li finanzjarment qudiem ħażin. Smajt li għandhom bżonn il-flus. Smajt komunitajiet oħrajn. Li kelmuni nies li għandhom komunitajiet oħrajn. Jgħidu li aħna bil-kemmet indaħlu biex nħażu l-kontijiet. U dan għaliex, qed ngħidilkom ftakru l-istess 3 biljuni li kienu Malta nassumu senilu għadhom hawn. Imma it-transferring tbiddel għaliex għax il-loġistika għax in-nies huma mwerra bil-ispirtu tal-biża'. U l-Knisja xi spiċċa tagħmel? Il-Knisja mhux suppost naġixxu skont id-dinja aħna naġixxu skont is-saltna. Aħna nibqgħu nagħtu, nibqgħu niżiraw, nibqgħu nġibu d'offerta u dex mal-mulej. Għax aħna ma nimxux mal-ispirtu tad-dinja, aħna nimxu mal-ispirtu tal-Alla. Halleluja. U l-kelma tal-Alla tgħidilna li aħna r-risposta għad-dinja. Għaliex taħseb fil-ktieb ta' Eżajja kapitlu 55 u postijiet oħra tgħidilkom intom isselfu lid-dinja. Jina nemmen, tgħid li kemm tara kbir u għadak laqastaf, jina nemmen li River of Love għandha s-sellef il-gvern. Mela aħna morru nisselfu mill-bank. Aħna għandna nkunu River of Love u knejjes oħra vera li jgħidu jemnu l-kelma tal-Alla, ngħidlu gvern, ħalliha f'idejja, dil-fire engine ħanixtru aħna x'int m'intix m'għandekx. Gvern ħalliha f'idejja il-bankiet ta' pajjiżna u ta' Għaldarxin, jew il-bankiet ta' fejn aħna whatever, ħanilsbħuhom aħna, it-toroq ħanagħmluhom aħna għax aħna mberkin. Jiena dik is-saltna, dik il-mentalità tas-saltna, mela niddependi mid-dinja. Amen. Halleluja. Imma aħna rridu nimxu bil-fidi. Rridu nkunu poplu ma nibżawx. Toqgħodx tisma' l-news li huwa aspirat mid-demonju. U d-demonju xi jrid jiġi? Jisraq, ikisser u jitfak bil-biża'. Amen. Ħafna ġew affettwati biha di. Imma jiena u inti rridu nqumu għax Alla tagħna ma jitbiddilx. Alla tagħna huwa Alla Sinjur, Alla rik, Alla ġenerus anke fi żmien tal-COVID. Amen. Grazzi mulej. Għalhekk ngħidilkom kemm hawn minkom jiena nemmen il-poplu d'Alla jitberek iktar meta d-dinja tkun sejra l-isfel. Bis-serjetà nemmen dik. Mhux bi-blaf nemminha 100%. Ankella kif nkunu lejra tad-dinja? Kif nkunu lejra? Il-Bibja tgħidlek f'Romani kapitlu 11 sa 14 ftejlek f'passaġġ minnhom tgħidlek li l-dinja għandha tgħir għalikom. Il-lut għandhom jgħiru għalikom. Kif ħajjgħiru għalina? Billi aħna nidru li aħna aħjar, daw kif ma jiġu affettwati. Daw kif huma sejrin tajjeb, daw kif ingħad jibnu f'daw iż-żminijiet. Daw kif qed jsejrun iktar jikbru, iktar jispandu, iktar kif se jkun. Għax aħna maħniex taħt is-saltna tad-dinja, aħna taħt is-saltna ta' Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Imma x-xitan jiġi biex jitfal biża' fuqek. U le tagħtix. U le mhux aħjar iżommhom biex għali jista' jkun biex ma jmux ma jkollokx biżejjed. Kemm hu giddib id-demonju. Kemm hu giddib id-demonju. Mor fi ktieb ta' Ġakbu kapitlu 5. Taf li x-xitan jisraq il-flus? Kontu tafu li x-xitan jisraq il-flus? Mill-lat letterali u mill-lat spirituali. Ħanidkom storja. Mela xi ġimgħa ilu, iċempilli xi ħadd. Għalli pastor jiena nara l-programmi tiegħek
Għalli u ma nafx għaliex, għalli aħna għandna uffiċċju, għandna kumpanija, noddu l-flus, nidħlu l-għada u nsibu flus nieqsa. U għandhom il-kameras, għalli u m'hemm ħadd li jidħol fl-uffiċċju. Għallu di mhux darba ġrata, qed tiġri regolari. Insibu l-flus nieqsa. Fl-istess post jħossu preżenza diabolika, jħossu affarijiet paranormali. Naf familja ftit sinilu fejn qalu li aħna noddu l-flus dak li daħħalna mill-business, imorru biex nitfawhom il-bank u nsibu inqas. Bis-serjetà ta' dawn l-affarijiet mhux qed naġġibhom ta'. Ma nafx ikkawx minnkom xi darba esperjenzajtuhom di. Bis-serjetà, għoddejna 100 dal-lejl, dal-għodu qomna biex immorru niddepożitaw 100 u nsibu 90. Jew għaddejna 1000 u sibna 900. U mhux darba recurrent. Imma mbagħad jistopri f'dik id-dar kien hemm id-demonji. Kienu jkunu saru ċertu affarijiet f'ċertu postijiet. Allura x-xitan li jiġi jisraq huwa letterali wkoll. Issa naraw għadi, morru fi ktib ta' Ġagbu l-ewwel, għall-ewwel ħan araw ktib ta' Ġagbu. Hawnhekk mhux qed jitkellem per se fuq ix-xitan, imma hemm prinċipju li jitkellem fuq. Ġagbu kapitlu 5 isma'wa. Grazzi Spiritu Santu qed inħoss l-anointing tal-Ispiritu tal-Alla fuq dak li qed ngħid. Għax bis-serjetà dak bħalissa taf x'qed nagħmel jien int. Waqt li qed inkun strument fidej Alla biex inxandar din il-kelma, jien bħalissa qed niċċallenġja il-prinċipati diaboliċi ta' fuq pajjiżna. Għaliex? Għax id-demonju fuq pajjiżna, irrelevanti minnu fil-gvern irid iġib il-pajjiż fuq qorku btejh. Inti orajt, id-demonju għala biebu jekk jitlax il-Labor jew il-Nazzjonalisti. Sewwa, imma li importaħ huwa li jweġġa l-poplu, jweġġa n-nies, iġib in-nies foqra, iġib in-nies jiġġieldu bej il-koppja x'memx iktar flus. Jew għax il-business lura u l-mara twaħħal fir-raġel u r-raġel twaħħal fil-segretarja, u fis-segretarja twaħħal fis-sales person. U jkun hemm il-ġlied u l-konfużjoni. Dak huwa xogħol id-demonju. Qed tifhmu? Ejjew issa vers Ġagbu 5 vers 1. Ejjew issa. Intom li l-onja qed titkellem għal dawk li huma sinjuri finanzjarment. U jalla kollha kemm intkom tkunu kollha sinjuri. Kollha. Ftakar li l-povertà finanzjarja hija saħta fil-Bibja. Ara qatt ma jiddispjaċik jekk inti tkun sinjur finanzjarment, ara qatt ma jiddispjaċik fuq dik. Jekk lajtom bis-sewwa. Ara jekk sraqtom iwa. Dak ħażin għandek għax tibża. Hemm ruħek fin-nofs anzi. Sewwa, imma jekk inti ħdimt u rnexxilek u rendilek il-business, glorja għal mulej jgħid li x'għamilt, ħalli ngħidu l-ħadd ieħor jagħmel bħalek. Amen. Amen. Thank you Jesus. U jekk inti titbirek finanzjarment, make sure li qed tpoġġi jdejk f'xi tip ta' xogħol. Ma tistax taqla l-flus u tibqa' rieqed. Amen? Dik hija prinċipju Alla qal fl-ewwel Tessalonikan 5. Min ma jaħdimx laqqas għandu dritt jiekol. Issa jekk inti ovvjament hemm il-mart, jew għaddejt minn xi ċirkostanzi f'ħajda dak huma eċċezzjonijiet. Imma jekk inti ġasta xi inta żżien jew għażżiena, dak huwa problema u lassu għadnub. Amen? Ejjew issa intom l-onja ibku u ixru fuq l-awċ li ġej fuqkom. Ġidkom tħassar ħwejjiġkom kiltilkom il-kamla. Id-deb u l-fidda ta'kom rabbew is-sadit u s-sadit ismaw għadi. U s-sadit ta'kom għat jixed kontra ta'kom. Li jikilkom, jiliklilkom ġisimkom bħannar. Ħanilkom ħaġa ħwan. Taf xandu miljonarju u min għandu ħafna iktar vilel u min għandu ħafna karozzi u ħafna flus iktar minni? Li meta mutu, u ħajkollu l-munzel trapp iktar minn tiegħi. Min għandu ħafna u m'għandux il-Kristu,
Kull ma ħajkollu iktar munsell ikbar minn tiegħi. Jew iktar minn tiegħek. Sewwa, inti ħanilkom aħwa, il-bniedem, jiena u inti, il-bniedem jiena u inti. Ma nix ħanna, jekk inti tidnota jiena u inti ma nix ħobżon ħafna flus biex ngħixu. Mela min Alla għamlek miljonarju u inti tgħix b'20,000, 30,000. Mela dawk il-miljuni kollha għal xiex Alla tagħmlok u dak il-grazzja li taqlaħħu. Biex tħallihom isaddu u tikolhomlok il-kamla. Biex jaqa' il-market u jgħidlek minn miljun baqalek bis 10,000 u tmur tibda taħseb ħatar minn fejn taqbes. Taf kemm ġew dawn l-affarijiet hawn? Għax inti Alla mhuwiex Alla ma jgħidlekx tfaddal billi titfaħħom, Alla jemmen ta' tfaddil imma billi tħaddimhom. Ħaddem il-flus fis-saltna. Jekk ħad investni bil-għaqal, ħalli jrodlok rura, ħalli inti jkollok biex tagħti iktar għas-saltna. Jiena titkellem għall-Kristjani, ta' mhux nitkellem għall-atei, jew għal dawk li jgħobudu l-Alla, għan-nies li huma tal-Alla. Jiena u l-mara tiegħi ma nixxi spejjeż ta' barra minn hawn. Bħal ħajja bħal kulħadd. Fis-sens ovvjament il-ħajja mhix irħisa, ikel il-biss ma tantx, jien mhux għax ma nilbis tam, għax ingrazzi Alla ma nibżon, tifhem, jekk nixtri xi biċċa l-biss waħda f'sanajn, jekk. Imma apparti minn hekk, anke jekk nixtri waħda fil-ġimgħa għandi dritt li naħdem għalihom. Imma l-kwestjoni huwa li jiena u inti m'għandniex ħafna bżonn flus biex ngħixu essaġġ. Sewwa, u jekk inti ħdimt u tistinka u vera tħobb il-Alla u tpoġġi l-Alla fil-ħajja tiegħek bħala anke mill-att ta' finanzi. Il-mulej birkek. U Alla jħu pjaċir li inti jkollok. Imma mhux biss li jkollok, imma li jkollok biex tagħti. Għax iskrittura fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 4 tgħidlek ħalli min jaħdem biex ikollu iktar biex jagħti. Mhux biex ikollu iktar biex jixtri karozzi. Issa jiena m'għandi xejn kontra karozzi ta' għandi ħafna karozzi infattina tal-Matchbox tal-Hot Wheels. Kollha nżommhom iggaraxxjati, inni ma noħroġhom nara. Diġà kien hawn xi ħadd qed jgħid għandu ħafna karozzi. Naf li ħajkolli Jaguar xi darba u mhux għax jiena retta ta' xi ħadd ikklejmja għalija. Għalli passer inti għandek Jaguar, għidlu praise the Lord, hallelujah, I claim that. Xaħat għalli għandi Jaguar, jina mintum għall-ewel. Għalli jina rajt il-pastor għaddej b'Jaguar. Għallu veru, praise God, hallelujah. Thank you, Lord. Għed nistenna dik il-Jaguar għada ġeja. Hallelujah. Min għala ġviri prova jajjarni, ma jina dawarta f'barka. Mux jek jgħid il-mulej? Tifhem, min jisħtek id-dur barka għalik. Hallelujah, un bat xassar il-comments kolla. Għax il-nota li ma għal-erf tal-mulej, mintix ħadija. Tifhem? Hallelujah. Thank you, Lord. Mela, ħankomplu. U s-sadit ta'kom għat jiexed kontra ta'kom u jikilkom ġimkom bħannar. Xzintu l-ġit fl-axħar jim. What? Tiftakru dik il-parabola fejn kien hemm wieħed għani u ħadem bħal kelb bħal xi ħut. U mbagħad da għajja u qal issa ħammur nitpaxxa u l-mole qallu jablaħ. Qallu x'investejt, fejn investejt ta' ħajtek? Qallu issa llejla stess, ruħek ħadd ittieħidlek. Fil-ktieb tal-luqa dik qiegħda, qasam ikkux k'14 jekk tidek xi ħadd isiba ħalli ngħidha fuq it-televiżjoni hawn. Tifhem? Qallu kemm inti blaħ. Qallu ħdimt, ħżint, ġifieri faddalt, u int minn għalik li issa ħadu qed titpaxxa u ħad ispiċċa ġa kaxxa. Għandek ikollok flus sakemm ma jkollhomx lilek. U ħanilkom ħaġa. Jiena u inti kemm fejn? Luqa kapitlu 12 qiegħda l-parabola minn irtisiba. Sewwa, naf li kienet Luqa x'imkien, imma msemmen. Jiena għax ngħidilkom
jalla jkollok, jalla fatt il-mulej jixtieq li x-xewqat kollha tiegħek kull bżonnijiet kollha tiegħek jagħtihomlok, hekk jgħid fil-Filippin. Alla anzi fit-tieni Ġwanni kapitlu 1 jgħidlek li hu jixtieq li inti jkollok suċċess u tkun imbirek f'kull area f'ħajtek. Amen. Żomm dejjem f'moħħok il-kunċett ta' povertà hija saħta u jiena u inti maħniex imsejħin biex ikunu misħukta u biex ikunu mberkin. Amen. Halleluja, sa toqgħodx titqażżess. Xiġifieri? Jiġifieri inti għalfejn għandek, skużani l-kelma titqażżess, inti x'tambihom 10 karozzi. Sa fejna fina waħda tisa' suqin. Sewwa, mbagħad jekk ma ssibx mbagħad dak li jkun ikollu diffikultà biex iġib id-desma u l-offerta mbagħad jekk jogħġbok. Enti fhem? Mela da bħal meta darba qal li Pastor Sofkis. Pastor Sofkis xi ħadd kien beda business u l-pastor qallu pastor qallu la l-ewwel nagħmel l-ewwel miljun qal ħanejnek għall-Knisja kif għamel l-ewwel miljun sprexxa. Deċ ma ta' miljun taf x'inhi hu. Jiġifieri u jalla jiena nemmen li f'River of Love hawn miljonari u ħajkun hawn iktar. Amen. Imma isimgħuni, jekk inti tmut il-lejla, il-muljon tiegħek ħajjixed kontra tiegħek jekk inti ma ħaddimtux għall-mulej. Jekk inti għandek 100,000, għandek 50,000, jew għandek biss 1,000. Tgħidli għaża il-fandi bħalissa, nagħmlu ma għandek 5 euro. Il-Bibja tgħidlek li l-flus tagħna jiġdu għalina quddiem Alla. Tafa din int. Tafa din li flusek jiġdu għalik quddiem Alla. Per eżempju nies fi żmien tal-Covid waqgħu jiġu l-Knisja u waqfu jibgħatu d-deċma jew jġibu d-deċma l-offerta. Mela inti waqfet ir-relazzjoni tiegħek mal-mulej. Mela r-relazzjoni tiegħek mal-mulejja l-binja biss. Meta aħna nidħlu f'commitment biex ngħinu missjoni, ngħinu żewġ orfanatrofi, nedukawhom minn libsuhom, nixtrulhom, għandna kemm xajnilhom ekstra fuq dak li nagħbatulhom kull xahar. Television kbir, flat screen, ġdid biex ikollhom jistgħu jirċievu l-lezzjonijiet minħabba s-sitwazzjoni f'pajjiżhom bħalissa ma jistgħux imorru l-iskola. Ġifieri ekstra kull wieħed xajnilhom televiżjon ta' madwar 500 euro. Nak kull wieħed, nak minn fluskom tad-deċma u l-offerta ħarġu. Number 1 m'għadhomx fluskom għax il-Bibja tgħidlek id-deċma jagħta l-mulej. Sewwa, imma minn hemm jinħarġu dawn l-affarijiet aħwa. Mhix qed insemmilkom it-televiżjoni madwar kważi 30,000 oħra. Li qed jitma' pajjiż sħiħ. Kemm ħadd tħallas għal ruħek? Ejna mill-mod wieħed minnkom, kemm hawn minnkom dortu lejn Kristu permezz ta' bejtek. Olli dejkom għan-nar, kemm hawn. Għaw qisu xi kwart, naħseb xi kwart tal-kongregazzjoni. Ejna mill-mod kwart minnkom. Kemm lest tpoġġi flus fuq ruħek? Ġidek kollu li għandek. Kont lest li tagħti ġidek kollu biex issalva? U xorta ma ssalvax. Mallan edha bi program ta' televizjoni smajt il-Vangelu int, ersaqt lej Kristu salvajt. Is-Salla jridek li la salvajt int bil-ġit li Alla poġġielek tejn is-saltna biex ħadd ieħor jisma', biex ħadd ieħor isalva. Alleluja. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. U ismaw, ara l-ħlas tal-ħaddiema li ħasdu l-eliqi tagħkom, ħlas li intom żamejtuhomlhom bil-qerq. Qiegħed jgħajjad kontra tagħkom. Ħanejt kelma tal-ħaddiem, il-ħaddiema darba kien hawnhekk kien wieħed. Insejx kien ismu Ernest kien jismu, kien minn Nigeria wkoll. Kien għamel żmien jiġi mbagħad sifer mar il-Ġermanja nkun. U għamel żmien jaħdem ma' ħaddiem Malti. U ħallih jaħdem bħal kelb u jitbal u serqu l-paga u ma ħallsewx. U għax kien bnidem tal-mulej ma rreportax, number 1 ma setax iħaddem xi ħadd. U ma jħallsewx, huwa kontra liġi. Sewwa,
Imma għal dawk li intom jekk forsi xi ħadd tismani sew hawnhekk preżenti jew minn fuq televiżjoni u inti employer u ma ħaddimx ma ħallast lil min ħadimlek u tajtu dak li inti ftemt miegħu ħaqqu, int ħallil u flusek ħajbatuk l-infern. U flusek ħajbqgħu jiġdu kontra tiegħek. Jien m'iniex tiegħek, jien ta' dak. Jien ta' dak. Batni ansidi. Ħanilkom aħwa, ix-xitan l-istess jagħmel, taf li hemm flus li x-xitan qed jisirqilkom. U dawk il-flus li huma tagħkom qed jgħidu jiena rrid imur għand Sidi. Jien rrid imur għand Christine. Jien rrid imur għand Rebecca, jiena ta' Rebecca l-flus. Jiena ta' Joseph. Jiena ta' Mario. U hawnhekk fejn tidħol sal-fidi tiegħek. Fejn inti tieħu awtorità fuq l-ispirtu ta' povertà. Spiritu ta' skarzezza. Hawn nies fejn lilkom ma ħassuhomx, għamiltu xogħol u serqukom ma ħassuhomx. Tridu titolbu lil Alla biex jibgħat l-anġli u torbtu l-ispirtu u tuħdu awtorità fuq l-ispirtu ta' skarzezza u serq u ħallelin li jiġu jisirqu. Spirti li jinfluenzaw nies biex iżommulek dak li huwa dju tiegħek. Amen. Kemm hawn minnkom għandkom xi ħadd in-nies xi ħadd min għandu jagħtik il-flus? Għandu jtik, kolli dek, għandu jtik. Il-lejla għan tolbu biex jiġu flusek. Jiġu flusek, għax li flusek għet jajtu. Għet jajtu kontra min għet iżommom. Jina ta' dik, jina ta' dak, jina ta' dik, jina ta' dak. Amen. U l-biki ta' dawk li ħasdu wasal widnejn il-mulej tal-eżerċti fuq l-art eħxu fi xalar u lussu u għattu s-simaw għal-jum tal-qatla. Intom ikkondannajtu l-ġost. U tiltuħ għax ma jistax jifqilkom. Morru fi ktib ta' Malakija 3, morru hemm 3, Malakija 3. Ħanarikom u nurikom bl-aktar mod ċar kif ix-xitan jixraqlek il-flus. U ħanarikom biċ-ċar kif Alla jrid li l-business tiegħek jitbierek. Inti taħseb li Alla biex jinteressaħ fil-affarijiet spiritwali f'ħajtek. Inti ma taħsibx li Kristu ma jifhimx li jekk ma jkollokx biżżejjed flus, ma jkollokx ikel fil-friġġ u ma jkollokx ikel biex inti flus biex titma l-uleda kif suppost, jew kif tixtieq, jew ma tibnix, jew il-business tiegħek ma taħseb li Alla jkun qed jifraħ. Alla jridek li inti tkun ta' suċċess f'kull erja. Bl-Ingliż jgħidlek that you may prosper in all things. As long as he is number one. Amen. Hallelujah. Grazzi mulej. Fi ktib ta' Malakija, kapitlu 3, vers 10. Number 1 ħanejdu hekk, ismawa. Ħanibda hekk, vers 8 l-ewwel. Jista' bniedem jisraq lil Alla? Iva. Madankollu intom qegħdin tisirquni. Imma intom tgħidu li x'israqnik? Fid-deċma u fl-offerta. Issa isimgħu il-kelma eżatt xi tajt. Misħutin intom għall-aħħar għax intom qegħdin tisirquni l-poplu tiegħi mid-deċma u l-offerta. Stana ftit. Innotaw x'ma qalx. Ma qalx Alla jien nisħitkom. Għallhom il-poplu intom qed tiġu misħuta. Taf kemm hemm differenza bejtni? Ma qallhomx mela jiena ħanisħitkom. Le ma qallhomx hekk. Qallhom intom x'indunaw li ta' meta intom ma tġibux id-deċma tiegħekom u l-offerta tagħkom lil mulej. Taf x'intom tagħmlu? Il-wekkiel, ix-xitan, il-erridi qed jisraqilkom il-flus tagħkom. Did you ever see this? Ġilina tajtu għadi jekk. Għan komplu tana, għaxi, għara xħajt, ġesu. Alla, mux ġesu dim, somma, u l-istessijiet, imma eżamaw xejt il-mulej. Ġibuhom sħaħ id-deċmi u l-offerti fit-teżow. ħajkunem likel f'dari. ħajkunem likel f'dari. Likel xinu likel? Il-kelma. Fejt il-poplu, fejt il-ministra l-kelma, fejt il-ministra l-poplu tal-Alla, fejn il-poplu tal-Alla jinġabar,
Mela minn fejn minn din id-dar joħroġ l-ikel għal pajjiżna kollu. Minn din id-dar joħroġ ikel għal pajjiżi oħra, għall-Indja, għal Pakistan, anka l-Indja ġejna, imma speċjalment għall-orfanatrofi fid-dnej fil-Uganda, għal Kenja, għal ministri ta' madwar id-dinja li għanna bit-televizjoni, għan-nies li aħna ġili nejnu għaw, fejn anka ġili spiċċajna nħalsu il-konti tad-dawlu tad-dlam. Tad-dawlu tal-ilma għal-jom għax per eżempju ma kollhom biex. Dawn huma xi ħaġa on and on and on li ssir mir-River of Love. Naf li ma' komunitajiet oħrajn li jagħmlu hekk. Imma inti fejn darek? U jekk inti tenala il-binja, allura sa m'għandekx darek. Inti mhux xart għandek familja. Ftakar fi ktib tal-Lut kapitlu 7 il-Bibja tgħidlek li aħna nġibu d-deċ mill-Ġesu li huwa l-assis il-kbir skont l-ordni tal-Melkizedek. Sewwa ġifieri dak li jaqbal dejjem l-Bibja tgħid. Allura x'qed jgħid Alla hawnhekk, meta l-poplu tal-Alla ma jobdihx fil-finanzi, qed jiftħu l-bibien, isma'wa, jgħid tarawx li jien niftaħ għalikom it-twieqi tas-sema, l-unika darba oħra fejn it-twieqi tas-sema nfetħu kien fid-dilluvju. Alla tgħid irid inġib dilluvju ta' barkit fuqkom. Issa mhux qed ngħidilkom li għada ħassiru miljonari, mhux qed ngħidilkom li għada ħadibħu l-lotterija, qed ngħidilkom jekk intkom tupu fudili u konsistenti, intkom tkunu sinjuri finanzjarment. Imma titrabbu karattru wkoll, konsistenza. Għax hawn min jaħseb li għax iġġib xi offerta, sewwa iġġib darba b'offerta pereżempju mhux l-ewwel darba rajthom fuq televiżjoni. ġib 1,000 euro u jkollok innafu ssir whatever senjur. Jiena ma dawk huma lija gimmicks. Nista' nagħti offerta ta' 1,000 jekk irid iva nista'. Imma unemmen li Alla jbierek u tiftakar meta inti fit-tieni Slatin kapitlu 4 tiftakar kien hemm waħda li r-raġel tagħha kien mitilgħu ħalel għad-dejn u kienet ma' bina u kienet baqala l-ewwel naqra żejt u naqra ħobs xtikol u ġie l-profeta tal-Mulej minn tant nies ġo Ġerusalemm. Għandi ġejt m'għandi xejn. Ara passa rejt il-dajati għax dan għandu business tajjeb u jiena kull ma nagħmel jiena laħħaw Nikola. Qgħod attenta x'qed tikol id-dex wkoll. Inti tibda tgħix taqlaħħa u tikola? Jew tibda tgħix taqlaħħa tikol int u juklu miegħek. Ma nistax nagħti deċ ma passer gidba mill-infernu inti blajda dik il-gidba. Tidnejlek għaliex għax anke jekk naqla 10 cents nista' nagħti 1 cent. It's by ratio, qalbi. Jekk naqla 1000 nagħti 100. That's it. It's all a base of ratio. Min kapaċi jagħti 1 cent għax jaqla 10 cent, huwa bl-istess mod kapaċi jagħti 100 għax jaqla 1000. Jew jagħti 100,000 għax jaqla miljun. Jew jagħti miljun għax jaqla biljun. It's all by ratio. It's not the numbers, it's ratio. Alla millina faċli, ratio. Deċ ma' offerta. Amen? Allura, meta inti, jina u inti qed naraw il-Alla, Alla bedek. Jekk inti tobdini f'din, jiena niftaħ twieqi fuqek li nfawwarlek dulluvju ta' barkiet fuqek. Tgħid li ma passer jiena ħanejdlek jiena naf nies li daw l-Alla joboduh, jiddew balla ħin kollu u tgħidx kemm għandhom flus. Ġieli saqsejthom hemm iħallsu kontijiet ta' mart, mediċina, problemi tal-avukat, il-kumpanija tiġi ssujjata. Ngħidilkom ħaġa, fid-dinja kulħadd jagħti d-deċma. Jiena nemmen dan il-prinċipju. Jiena nemmen u minn taħad bidili l-għal xej tibaqt l-max messaġġi, taħli xħin taħx tibaqt l-messaġġi fil-vojt. Jiena nemmen kulħadd jagħti d-deċma. Imma jew tagħtiha lill-Alla u jkollok il-komplement imbierek. Jew tisraqa minn Alla u jkollok il-komplement misħut. Dik hija l-kelma, dik hija l-Bibja. Isma'wa. Mela Alla għalilhom jiena nifaħ it-twieqi fuqkom. Li nfawar fuqkom dulluvju ta' barkiet. Għandar boħra, this is not a get rich quick scheme. Xejdula? Ice cream. This is not some get rich quick scheme. No. This is stay committed for the long run scheme.
Amen. Halleluja. U minħabba fikom ismaħħa. Mela nfawwar fuqkom barka bl-abbundanza. U minħabba fikom inċanfar il-ġrad wekkil biex ma jaqridilkomx il-biznis ta'kom. U biex id-dilja ma twaqqalkomx l-emiqiet fl-alqa jgħid il-mulej tal-eżerċti. U mbagħad il-ġnus kollha ta' madwarkom dak li l-businesses qed jalaq tagħhom, il-xogħol tagħhom se l-isfel, jgħidu daw! Ħinja dawn huma mbirka, dawn huma poplu mbirek. Għax intkom art li hija laxqa tiegħi, li fiha laxqa jgħid il-mulej tal-eżerċti. Mela hawnhekk qed jgħidilna bl-aktar mod ċar kif ix-xitan jista' jisraq il-flus tal-poplu. Talla, iva jista. Għaliex ma baqgħux jonarawh bil-deċma u l-offerta. U għal dawk li jaħsbu li d-deċma u l-offerta hija taħt il-liġi, number one, apparti li tissemma fit-Testament ġdid, u Ġesu qal li għandna nkomplu nġibuha f'Mattew kapitlu 23 vers 23, u apparti li tissemma fil-Ktieb tal-Lut kapitlu 7, però Ġesu qal il-kelma tiegħi kollox jgħaddi, imma l-kelma tiegħi ma tgħaddi qatt. Meta jitkellem Ġesu huwa il-fuq minn kull żmien, minn kull dispensazzjoni. U l-kelma u d-deċma li tfisser l-ewwel frott la bdiet qabel il-liġi u laqqas ma bdiet minn Abraham, bdiet mill-bidu tal-kreazzjoni. Amen, minn ġnien sħiħ Alla qallhom din biss missiex dik tiegħi. Dik hija l-one, the middle one, don't touch that. Meta kien hemm Abel u Kain, għaliex wieħed minnhom Alla qal l-offerta tiegħek ma taġobnix, u noboda, smellejta. Għax wieħed ġablu minn dak li kellu u Abel ġablu l-aħjar. U jekk taraw matul il-prinċipju kollha tal-Bibja, il-prinċipju li Alla jidħol l-ewwel mhux biss fit-talb, mhux biss fil-karità, mhux jidħol l-ewwel biss fejn bejn il-mara u r-raġel jew bil-ħbieb jew fil-Knisja, Alla jidħol l-ewwel f'kollox inkluż fil-arja tal-finanzi. Amen, ħalli fid-dar talla ma jkun hemm qatt nieqes għax id-dar hija d-dar fejn in-nazzjonijiet jiġu mitmuha minnha. U jekk hemm dar u ngħidha b'wiċċi minn quddiem li dan nazzjoni qed jiġi mitmuh huwa żgur minn River of Love. Żgur. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Glorja lil mulej. Għalhekk ix-xitan jipprova daħlek fit-tentazzjoni biex tkun diżubbidjenti lejn Alla. U aħna dejjem nobdu lil Alla bil-fidi, mhux bil-finanzi, smajta dik? Nobdu lil Alla bil-fidi. Jiġifieri meta jiena għandi ħafna, meta jiena għandi żejjed u meta jiena qed nara l-kontijiet jippaljaw mhux qed inlaħħaq. Xorta dak li huwa Alla jibqa' Alla. Dak huwa l-prinċipju qaddis li ma jitbiddel qatt. Dak huwa prinċipju qaddis ma jitbiddel qatt. Ftakar jiena u inti aħna nsejħilna biex aħna nkunu berkin fost in-nazzjonijiet. Halleluja, morru fis-Salm 105. Għaw xi ħadd tieħu pjaċir hawn il-lejla? Ħannara, għaw 16 mhux kulħadd tolla jdejh, ma nafx hekk għax mhux qed jogħġobkom. Imma kemm minnkom tixtiequ jkunu mberkin finanzjarment, onestament? Kollha kemm intkom? Bravo, kemm intom bravi istra? Kolla tridu tkunu mberkin. Alleluja. Salmi 105. Salmi 105 vers isimewa fit-Testament il-qadim din. Alla ħarġhom il-poplu tiegħu mill-Eġittu mobbija isimewa di. Issa ħantikom revelazzjoni tal-ġen, moħħkom hawn. Alla meta Alla ħareġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu, kien hemm l-10 komandamenti? Kien hemm il-liġi? Le. Mela meta sakemm ġew biex jieħdu l-liġi, x'kienu qed jagħmlu in the meantime f'dak iż-żmien sakemm minn l-Eġittu marru quddiem il-muntanja. F'dak iż-żmien x'kien jissejjaħ? Dak huwa żmien tal-grazzja. Fejn Alla kien jimxi magħhom wiċċ imwiċċ. Kellhom relazzjoni perfetta malla.
Sakemm mbagħad il-Alla bdew jgħidulu tina kmandamenti, ħalli nobduhom. Do you get it? Isimgħu taħt il-grazzja. ħariġhom mobbija bil-fidda u bid-deb. U ħadd minnhom ma kien għajjien fit-tribu tagħhom. Bl-Ingliż tgħidlek there were none feeble amongst them. Inti tista' timmaġina bej 2 u 3 miljun ruħ ħadd minnhom dajjef fiżikament. Ħadd minnhom marit fiżikament. U għal 40 sena l-Bibja tgħidlek ħadd minnhom ma marat, ħadd minnhom ma naqsu xejn. Dak taf x'inhu żmien? Iż-żmien tal-grazzja. Fejn Alla mexa magħhom, issa Alla jgħix u jimxi fejna. Halleluja. Grazzi Ġesu. Fis-Salmi Proverbju 22 vers 4 tgħidlek l-umli ikun imbierek bir-rikkezzi. Imma min hu l-umli? Dak li jissottomettu lilu nnifsu taħt lid setana tal-mulej. Alla jbierku bir-rikkezzi. Mhux Alla jbierku bil-povertà. Id-dinja di ma tifhimiex. Number 1 xi ħaġa verament perversa. Ruma, ir-reliġjon ta' Ruma, mhux il-Knisja ta' Kristu, ir-reliġjon ta' Ruma, għalmet lin-nies li l-povertà hija barka. Meta hi ġabret tiżori ta' ruxmata rikkezzi. Meta l-povertà hija dottrina li tmur kontra Alla, il-natura tal-Alla. Imma ħafna ħarġu minn Ruma, imma hemm ħafna minn Ruma li għadha ġo fihom. Allura jaħsbu li povertà hija barka. Povertà hija saħ taħwa qatt mija barka. Amen. Inti taħseb li Alla li irid ninġib xi statwa tal-Madonna u noqogħdu ntellaw l-ottu mal-prima biex intellaw il-flus għall-pensjoni? Inti taħseb li hekk Alla hekk qallhom lill-appost li għamlu? Ara ħa nappożalkom. Għamlu pittura sabiħa. U mbagħad morru madwar Ġerusalemm, tellaw l-ottu, u mbagħad għajnu l-fqar. Hekk Alla qallhom. Halleluja. Grazzi Ġesu. Fil-Proverbi 11 vers 4 tgħidlek ir-rikkezzi mhux ħajjiswewlek xejn fil-jum tal-ġudizzju. Ġifieri, in the day of wrath, riches will not profit. Għandek kemm għandek ma jiswa xejn. U jekk ma kontx onorabbli, respettabbli, u żammejt l-Alla bistima, u żammejt l-Alla fuq l-ewwel Alla f'ħajtek l-ewwel verament, u verament onorajtu bid-deċma u l-ewwel frott u l-offerti tiegħek lejn mulej, ħajkollok iktar xiexed kontra tiegħek. Halleluja. Imma Alla mhux dak li jrid għalija u għalika se saħwa. Morru fl-Atti tal-Apostli kapitlu 10. Halleluja, give me some soft music, please. Atti 10, Atti 10, Atti 10. Atti 10, ħani tolbu dal-waqt. Ismaw, vers 1, f'Ċesarija kien hemm wieħed jismu Kornelju ċenturjun tar-reġiment msejjaħ ir-reġiment Taljan. Dan ir-raġel flimkien mal-familja tiegħu kellu kollha kien bniedem sewwa u kellu l-biża' tal-Alla, kien jagħmel ħafna opri ta' karità mal-poplu kien dejjem jitlob il-Alla x'kien jagħmel karità. Karità, se jgħidu karità. Da ma kienx għadu ludi, dan kien soldat. Ġifieri ma kellux il-prinċipju tad-deċ, ma kellu l-prinċipju li jagħti. Darba waħda f'xi tlieta ta' wara nofsinhar kellu dera li fiha rab mod ċar anġu tal-Alla dieħel ħdejn li jsejjaħlu Kornelju. U wuċċa sajħares lejh kollu biżgħu qallu dan x'inhu Sinjur? U l-anġu qallu it-talb tiegħek. U l-għotjiet tiegħek, l-opri tiegħek. Ta' karità telgħu quddiem Alla u ftakar fik. X'għamelu l-flus? Il-flus li dan ta' xedu għalih quddiem Alla. Dawk li intu fidili fid-deċ ma l-offerta tagħkom kif suppost kull minnu vera Kristjan tal-Alla vera kandu jagħmel. U dawk li intom tgħinu biex aħna ngħinu l-missjoni, inħallsu televiżjoni, inħallsu dan il-post. Alla qed jgħidlek il-flus tiegħek qed jiġdu favorik. U x-xita tal-barka ġejja fuq ħajtek. Halleluja. Grazzi Ġesu. Grazzi Mole Qaddis. Jekk tmur taqra l-Proverbi 8, morru raw Proverbi 8.
titkellem fuq l-erf. Alla jgħidlek l-erf! U minnu l-erf illum? Ġesu sar l-erf talla għalina. Min għandu l-erf? Taf xejlek iskrittura? Jimlilek id-dar tijak bir-rikkezzi, bil-bargetta r-rikkezzi. Min għandu l-erf talla? U min għandu l-erf talla, taf għandu? Għandu l-biza talla. Għax il-biza talla hija l-bidu tal-erf. Hallelujah. Thank you, Jesus. Il-lejla tiftakru l-istorja ta' Luqa kapitlu 5 vers 1-8 morru qraw għedkom id-dar. Tiftakru meta Ġesu kienet jipridka ħdej il-baħar u ġew disċipli u bdew jisimgħu l-Ġesu jipridka lill-massa tan-nies ħdej il-baħar. U wara li waqaf jipridka dar lej Pietru qallu x'mu? Qallu ħuna għaddaj sana għal il-barra minna, mix-xatt. U tfa' iġbik. Għallu mallem, għallu int ma t-sudaxxa ta' tajt li sajjiet. Għallu ma qbadna xej taħija, għallu u maħlubin. Għallu insommaħlu, għalla tajt li jint, ħanet faħwa. Aħwa ejja, għax għanna dal-ma sudaxxa tajdinna l għanaqbdu ħafla ħut. Ejja, waħwa, kolħat ejja ħamarru. Sawa, qabli għamela biex forsi ma jwaqqax il-Ġesu għadċajt. Sawa, ejja biex ma nedulux le, biex forsi ma waqqallux biex għadċajt. U daw tafaw xbik. Ftakar, għamlu lejl sajjida primi jistadu u ma qabdu xej. Imma meta il-mulej jizurek fis-sija tiegħu u meta l-mulej jibatlek il-kelma tiegħu f'ħajte u jgħidlek issa stat. Itfaxxi b'katijak. Halleluja. Halleluja. U inti tgħidlu mulej qed nifissa ma jistax ikun kif issa u tista' ma banali ta' hija passer jaħasra qed jaħsbu nimtektek meta minni niġi revlavlav. Qed jgħiduli jiblaħ brainwash minn kollox qed jgħiduli. U inti għarfa jdek li mulej dom halleluja! Glorja għal mulej! Halleluja. U kif tefaw xbik jaqbdu tant ħut li Pietru beda kważi ħajjar ma' xibka b'kollox. U beda jisja, aħwa, ejja għajnuni, għax il-qabda tant kbira li m'għandix biżejjed fejn, impoġġija, għax Alla fawwarni, iktar milli għandi bżonn, imma biex nagħti iktar il-ħadd ieħor. Halleluja! U x'qed jorina l-mulej hawnhekk? Li l-mulej huwa interessat fil-business tiegħek jekk tagħmel dak li qallek biex tagħmel. Alleluja. Issa ħanqumu u kulħadd kemm aħna jien inkluż ħanġibu d-dex ma tawna l-offerta tagħna lill-mulej. U jekk tgħid li pastor m'għandix iċċekk miegħi, pastor ma ġibx flus ma jitħabbix rasek, Alla jaf qalbek u jaf fejn poġġejt il-finanzi tiegħek. U jekk m'intix ħaġġibhom illum, ħaġġibhom doppji s-sibt. Jew il-ġimgħa d-dieħla. Tħabbix rasek Alla jżomm il-kontijiet, jaf iżommhom il-kontijiet. U l-mathematics jafhom żgur iktar minna kollha. Amen. Jaf x'taqla, jaf x'għandek spejjeż, jaf x'inhu tiegħu u jaf x'inhu tiegħek. Imma Alla jrid jagħtik opportunità biex jinaw inti niġu in alignment mal-pjan talla. Kemm minnkom għandkom business, ollu jdejkom għandek business. Kemm minnkom għandkom jinnaf għandkom qed tistennew qed tistennew il-flus biex jiġu għandkom biex ħadd għandu jtikom. Amen. Illejla ħanitolbu biex l-ispirtu ta' povertà, l-ispirtu ta' skarzezza, l-ispirtu ta' biża jiġi mkisser minn fuq ħajjitkom. Amen. Halleluja. Għax Alla interessat li d-dajsa tiegħek tintella. Halleluja mhux biss intella imma tfur ħalli timla dajjes oħra. Amen. Kulħadd iqum bil-wif. Aħwa. Come on aħwa. Bla biża. Grazzi Ġesu. U jekk inti llum qiegħed jew hawnhekk jew qed tara minn fuq il-YouTube jew fuq il-Facebook u inti parti minn din il-familja jew dan il-messaġġ lilek inkoraġġik u birkek u tixtieq tagħti donation, tixtieq tgħinna fil-binja, tixtieq tgħinna fil-dak kollu li għandna ħafna frijaj ta' ministeri grazzi Ġesu mhux Malta biss. Inti tista' tibgħat ukoll id-donazzjoni tiegħek billi tidħol fuq il-website tagħna riveroflovemalta.org tafas
fejn hemm miktub donation jew donate u tista' tibgħat għandek tliet mezzi kif tista' tibgħat għandek bil-Revolut, bil-posta jew tagħmel wire transfer bil-bank. Jekk inti parti minn din il-familja u tixtieq tibgħat id-dex ma' l-offerta tiegħek bil-Revolut tista' tibgħatha fuq 99239132. Dak huwa n-numru uffiċjali tal-mobile tar-River of Love. Halleluja. Kulħadd jaqbad id-dex ma tiegħek l-offerta lil mulej. Halleluja. Jien inkluż. U ħanejdlek verament I am expecting. Are you expecting? I'm expecting. U jiena qed nistenna li intom dak kollha li għandkom business tmorru minn aħjar għal ħafna aħjar, minn tajjeb għal ħafna iktar aħjar tajjeb. Ħalleluja, kulħadd jgħid wara Miss Qadis. Nolli d-deċ ma tiegħi u l-offerta tiegħi. Fejn jien ma kontx fidil fil-passat, mulej Qadis urini. Jiena kont naf dan il-prinċipju u jekk jien kont diżobbedjenti fih mulej jew alienajt ruħi mulej Qadis, jiena nirrid mulej nġib il-kontijiet tiegħi finanzjarji miegħek kif suppost quddiemek mulej Qadis. Inti taf kollox u m'hemm xejn moħbi quddiemek mulej Qadis. Mulej inti tipprovdili dak kollu li jiena għandi bżonn mulej Qadis. Inti m'intix kontra l-flus, imma inti kontra r-rejba mulej Qadis, il-greed mulej Qadis. U inti qed tinni jekk aħna nġibu l-offerta dawn għaddex ma tagħna fid-dar tal-mulej, inti mulej tibirikna barka tant b'abbondanza li ma jkunx biżejjed fejn aħna nżommuha ma nagħtu għal il-ħaddieħor ukoll u mulej inti tixtieq mulej u tinna wetna li inti txanfar il-wikkiel dak li jiġi jisraqilna l-flus mulej. Għalissa issa kulħadd jgħid wara missier. Il-finanzi kollha sew dak li jien ħanġiblek u sew dawk li ħajibqgħu għandi li tolbok tbirikhom li. Biex il-business tiegħi, il-job tiegħi, ix-xogħol tiegħi, il-materjaliżmu kollu li hemm fil-ħajja tiegħi, jekk hix dar, jekk hix karozza, jekk hix amara, jekk hux business u x'inhu ikun imbierek u jaqdi lilek mulej Qadis. Għalhekk jiena nemmen li issa stess hekk kif jien inġiblek il-deċma u l-offerta tiegħi, inti tċanfar mulej il-wikkiel u mulej jiena llum bil-qawwa tiegħek inċanfar lid-demonju li jipprova jiġi jisraqni mill-finanzi tiegħi. Dawk l-spiriti ta' biża, spiriti ta' skarzezza, spiriti ta' povertà, norbothom inċanfarhom fissem Ġesu ta' Nazzaret. U mulej inti jgħid li tiftaħ il-bibien, tiftaħ it-twieqi tal-ġenna fuqi mulej. Mhux biss jien biex inkun imbierek, imma biex inkun ta' barka għal dan in-nazzjon u għal dawk kollu li huma fil-bżonn mulej Qadis. Jiena nemmnu, jiena sejjer il fuq u minx l-isfel, mulej niddikjara li l-povertà mhijiex parti mill-wirt ta' Kristu fil-ħajja tiegħi, mulej niddikjara li jiena mulej ikolli suċċess f'kull erja f'ħajti. Mulej inti tipproteġili wkoll anka l-oġġetti materjali f'ħajti, il-korezza tiegħi. Tipproteġili il-magna tal-ħasil tiegħi, il-friġġ tiegħi mulej Qadis. Anke jekk l-għadu jipprova jintimidani, jew jipprova jbeżżani u jfessfisli f'widnejja kliem ta' biża' u dubju mulej. Niddikjara f'isem Ġesu Kristu jiena ħankompli nobdik mulej u ħankompli nemmnu mulej dan il-kliem għax inti Alla li tista' kollox. Ġesu inti r-re tar-rejiet u l-kelma tgħidli u tallimni li meta nġib id-deċ ma nġiba lilek Ġesu bħala re u bħala saċerdot li jibqa' dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Irċivija mulej Qadis dan, birika din il-deċ ma' offerta u grazzi li tfawwar lili u din il-Knisja u dan il-Ministeru barkit finanzjarji biex inkunu ta' barka għal ħafna oħrajn li huma fil-bżonn. Nati glorja u onur f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Halleluja. Halleluja. Ito għolli dejkom għan itolbu fl-imkien ukoll. Missi Qadis. Grazzi ta' din il-kelma. Naf mulej li l-għadu jipprova jfesfes f'widnejna u jipprova jgħalqilna ħalqna biex aħna ma nitkellmux fuq dawn l-affarijiet imma ma jirnexxilux. F'isem Ġesu Kristu aħna dak li qrajna u smajna hija l-kelma tiegħek. Dawn huma prinċipji eterni tas-saltna. U l-xitan jrid li jaffettwa s-saltna tiegħek bħalma qed jaffettwa mod negattiv id-dinja mulej Qadis. U ħafna jispiċċaw id-disprati
Dan mhux il-wirt tiegħi fi Kristu, dan mhux il-wirt tal-Knisja. Il-Knisja tiegħek hija msejħa biex tkun id-dawl, biex hija tkun il-barka u tkun ir-risposta f'din id-dinja mole qaddis. Jien parti mill-Knisja tiegħek. Jien niddikjara li jien imbirek. Jien niddikjara li jien sejr il-fuq u minix l-isfel. Niddikjara li jien ir-ras u mhux id-demb. Jien imbirek sejr il-fuq u sejr l-isfel, sejr il-ġewwa u sejr il-barra, kull fejn immur jien imbirek u l-barka tiegħek issegwini mulej. U żani biex daw kollha li ma jafukx inxandrilhom il-Vanġelu tiegħek mulej qaddis. Grazzi. Jiena nistenna mulej anke f'dawn iż-żminijiet, dawn l-10 tiem tal-aġeb li inti mulej tajt il-poplu tiegħek u din xi ħaġa tal-aġeb ħatiġri fil-ħajja tiegħi. Promotion ħasseħ. Dawk li għandhom ituni jagħtuhom li mulej qaddis. Il-flus li ġew miżmuma minni jiġi rilaxxati fi Ġesu Kristu u jiġu għandi fi Ġesu Kristu. Nirringrazzjak Abba Missier li inti sejjaħli biex inkun ta' barka u skont il-kelma tiegħek instess tagħtini l-qawwa biex niġġenera finanzi biex nistabbilixxi il-patt tiegħek fuq din l-art fi Ġesu Kristu. U llum niddikjaraw mulej qaddis li l-barka finanzjarja hija fuq ħajtna. Halleluja, u ma neċċetta l-ebda saħta u ta' skarzezza u povertà. Mulej anke jekk ngħaddi mit-testijiet tal-fidi tiegħi, jiena nibqa' fidil fl-istqarrja tal-fidi tiegħi bħalma inti tibqa' fidil li inti żomm il-weda tiegħek. Dan kollu nagħti glorja u tifħir f'isem Ġesu ta' Nażaret. Amen. Halleluja. Halleluja! Grazie Ġesu. God bless you, YouTube. God bless you, Facebook. God bless you, narawkom aziz aħwa.